L-akkwati ta' Paradise Bay fiċ-Ċirkewwa qed jinbidlu f'post mimli plastik u injam. Dan wara li l-mewġ qalil tax-xitwa tella diversi oġġetti li l-maġġoranza tagħhom kienu mormija fil-baħar. Dan jiġdu f'vidjo li ġie mtella fuq is-sit soċjali Facebook minn għaddas lokali li ma filmat jixed ukoll l-istat tal-ibra ta' madwarna. Fost il-ħafna affarijiet li sab l-għaddas Raniero Borġ waqt li kien qed jesplora din il-bajja popolari mat-turisti, hemm numru ta' kontenituri tal-plastik, bollards, qasab tas-sajt u ħafna affarijiet oħra. Fil-vidjo ta' 3 minuti wieħed jista' jara faċilment li l-plastik li jinsab f'Paradise Bay jinsab fi stat avvanzat ta' dekompożizzjoni, bil-konsegwenza li qed jitfarrag u jsirlek imsejjaħ microplastic. Dan it-tip ta' plastik huwa wieħed mill-akbar sfidi fid-dinja ta' tniġġis tal-baħar dawk li msejħa microplastics jispiċċaw inġestati mill-ħut. F'post li tefa' fuq Facebook Raniero kiteb li din kienet l-ar sitwazzjoni li taqa' magħha fil-Gżejjer Maltin. Huwa saħaq li din il-bajja m'għadix aktar Paradise Bay iżda saret bajja mimlija plastik u injam. Raniero temm jgħid li dan huwa dak li jiġri meta ħadd ma jagħti każ il-bajjiet u talab għall-għajnuna mill-Gvern Malti kif ukoll mingħand l-NGOs sabiex tiġi mnatfa din il-bajja.